Il-ġimgħa d-dieħla f'Hong Kong se jsiru l-ewwel taħdidiet bejn l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u l-linja tal-ajru Amerikana Delta Airlines biex tiġi diskussa it-triq il quddiem dwar ir-rotta diretta ġdida bejn Malta u New York. F'intervista ma' TVM News, il-kap eżekuttiv tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, Alan Borg, spjega kif Delta hija waħda mill-akbar linji tal-ajru fid-dinja bi kważi 1000 ajruplan li jġorru 20 ta' miljuni ta' passiġġieri kull sena. Għalina ovvjament pass importanti ħafna biex ikun hemm niftħu dan is-suq Amerikan li huwa daqshekk kbir u daqshekk importanti. Imma wkoll in a way poġġejna l-Malta fuq il-mappa għal dan din sessjoni wkoll aħna rajna tul iż-żmien li meta inti jkollok linja tal-ajru brand b'saħħitha f'dak is-suq partikolari, id-domanda għal dak il-pajjiż jew għal dik id-destinazzjoni tikber mod kbir. Fil-waqt li ringrazzja lill-Awtorità Maltija tat-Turiżmu u lill-Gvern għal ħidma tagħhom fin-negozjati li waslu għal dan il-pass storiku għas-setturi tal-avjazzjoni u t-turiżmu f'pajjiżna, is-Sur Borg tkellem dwar il-ħidma li għaddejja biex ikun żgurat li r-rotta tkun sostenibbli għal ġejjieni. Li naħdmu mal-airline biex niżguraw li di tkun linja viabli kommerċjalment u fil-fatt ħajkonna l-ewwel taħdiet magħhom il-ġimgħa d-dieħla Hong Kong. Bej nibdew naraw eżattament id-domanda u kif ħankunu għedin nillonċaw din ir-rotta. Sena d-dieħla u ovvjament kif naraw kif ħatikber din ir-rotta tul iż-żmien. Kru ta' TVM News żar it-toroq tal-belt fejn evidenti kien l-interess kbir li qajma din ir-rotta fost il-pubbliku Malti, mhux l-inqas dawk li f'ħajjithom qatt s'issa dom ma rifsu fuq il-kontinent Amerikan. Ma jibbil flights diretti lejn New York? Iva, Delta Airlines sabajna fjena. Iva, smajna fuq l-aħbarijiet. Iva, smajna il-bira. Ġieli mort New York? Le, tara beħsibni issa? Le, ma nitħajjar. Titħajjar issa xem il-flights dirett? Flights dirett ma tiqaf imkien, so iktar konvenjenti. Naħseb li aħjar ikun dirett. Ġieli mort l-Amerika? Le. Titħajjar tmur il-fat li hemm flights diretti? Ija, nixtiemu. Jopera Delta, ajruplan tajjeb ħafna, irkibtu xi 8 snin ilu jien, għax kont overnight l-Ingilterra biex immur għal Seattle u minn Seattle terġajt bad Delta oħra biex mort Fairbanks l-Alaska. Ġieli servizz tajjeb tiftak? Ħafna, wieħed mill-aqwa. Intant il-Kamra tal-Kummerċ, l-Intrapriża u l-Industrija laqgħet din l-aħbar u qalet li dan huwa pass importanti biex jiżdied it-turiżmu Amerikan lejn Malta u jissaħħu wkoll ir-rabtiet kummerċjali bejn iż-żewġ pajjiżi. Fis-stqarrija l-Kamra sejħet tal-infurzar aktar strett ta' regolamenti dwar tindif, manutenzjoni u standards ta' servizz biex tinżamm reputazzjoni ta' Malta bħala destinazzjoni kompetittiva u attrajenti u biex il-pajjiż igawdi bissieħ minn din l-opportunità storika.